Il-jum tal-15 ta' Wissu għalina l-Maltin huwa jum ta' devozzjoni li matulu niċċelebraw il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. Il-festa ta' Santa Marija tkun mistennija minn ħafna Maltin u għawċin għaliex minn barra li hija festa reliġjuża hija wkoll festa pubblika. Magħrufin aktar bħala is-seba' Santa Marijiet, il-lokalitajiet li fihom kienet iċċelebrata l-festa titolari iddedikata lil Santa Marija huma Ħalaxa, il-Gudja, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħattard u l-Mosta kollha f'Malta u fir-Raba' Għawdex. F'kull wieħed minn dawn il-lokalitajiet il-ġurnata tal-festa bdiet bil-lat reliġjuż meta saret il-konċelebrazzjoni solenni fi knejjes parrokjali rispettivi. Wara kien imisshom il-marċi Brijużi fit-toroq prinċipali li damu sa tard wara nofsinhar biex xemx taħraq u t-temperatura għolja ma qatex qalb persuni ta' kull età illi ma wafqu xejn jaqbżu mal-briju quddiem il-banda. L-akbar festa li hu f'Ħalaxa. Isser ħafna tittieħu sehem fl-affarijiet tal-Knisja, fl-affarijiet ta' barra. Għandna festa sabiħa kompluta f'kollox, armar, nar, f'kollox, banda. Kollox jrid ikun. Il-festa tfisser waħda ta' sagrifiċċju kbir, speċjalment għal sħabna tan-nar u dawk kollha li jagħmlu xogħolhom fil-każin. Qed tifhem imma l-bieraħ naraw kif ħareġ il-frott kollu. 3 lokalitajiet oħra, l-Imġar u Ħaddingli f'Malta u ż-Żebbuġ f'Għawdex żammew mat-tradizzjoni li jiċċelebraw Santa Marija fl-ewwel ħadd ta' wara il-15 ta' Awwissu.